Mela, jiena Captain Joe Vella, prezentament jiena kaptan naħdem mal Gozo Channel, fir-rwol ukoll bħala Permanent Master, li r-rwol tiegħi ukoll li nuħsib il-vapur in ġenerali rigward maintenance, budgeting u planning għal dry docks. Ħajjart f'dil karriera, issa f'dil karriera tal-baħar 28 sena u tħajjart, literalment tħajjart meta mort Careers Exhibition fejn hemmhekk ġejt espost ma' nies li kienu hemmhekk fl-exhibition li ħajruni li naqbad din il-karriera tal-baħar. Mela l-ewwel rwol tiegħi bħala offizjal kont second officer Massa Malta. Pratikament il-ħat mill-ewel, għax kont fortunat li kienem vacancy mill-ewel. Nħolqot vacancy għax kienem nies li abbort li sabu xogħol ieħor u jiena kelli dik l-opportunità u ħadtha. Biex il-ħat kaptan u mbagħad qisu maddew qisu 7 snin biex il-ħat kaptan. Komplejt nistudja u letterment ġietni opportunità u insomma għamilna l-intervju l-kumpanija ċċettatni bħala kaptan mal Gozo Channel. Fejn hemmhekk issirni bħala kaptan dal-aħħar 16-il sena. Tax-xogħol joġobni ħafna għax il-prattika ma tonqos qatt. Il-baħar dejjem joffri sfidi differenti kemm fin-Nazzi u kemm fil-Maltem. Għax il-prioritajiet jinbidlu skont iċ-ċirkostanzi li tkun fihom. Il-kaptan fir-rwol ta' kaptan li qed jiena bħal kwalunkwe kaptan ieħor ukoll għandek l-immaniġjar tan-nies li huwa essenzjali fejn inti turi d-doni tiegħek rigward kif inti tikkmanda u tiddiriġi n-nies abbord. Il-prinċipju huwa dejjem li n-nies jagħmluh il-vapur mhux il-vapur jagħmluh in-nies. Ġifieri dakhom importanti ħafna li l-kaptan jimmaneġġja n-nies kif suppost. Esperjenza li ma ninsa qatt kien hemm diversi esperjenzi li jiena laqtajt magħhom, imma dejjem nirrepetija din l-ikbar affrontajna ħafna mal-temp. Imma fir-rwol ta' kaptan darba nsertajt mal-temp li kelli nidħol job board Forza 11 li kienet sfida kbira kemm għalija u kemm għal ekwipaġġ imma l-ajbiere bqajna deħlin u ngħidilkom li għax qbadna fih, ġifieri kellna bufuri ta' forza 8 u f'daqqa waħda ġib mal-temp li naqqas ma kien previst. Imma bħala kaptan mbagħad urejt naqra l-esperjenza tiegħi fejn għażilt li nibqa' dieħel il-port u bqajna deħlin b'mod sigur u rbatna ġifieri u ħattejna x-xogħol u tlaqna mill-port bla ebda problema.